Il-Prim Ministru Robert Abela u martu Lidja Abela niżlu fost il-mijiet ta' familji waqt il-Karnival ta' tfal fil-Belt Valletta s-Sibt filgħodu. Hawn huma wkoll kellhom iċ-ċans jiltaqgħu mal-artisti li matul dan il-perjodu ta' allegrija jaqtaw il-frott ta' sena sħiħa ħidma fejn jimpenjaw irwieħhom biex joffru l-aqwa spettaklu lil dawk li jażlu li jipparteċipaw fl-attivitajiet annwali. Il-Prim Ministru martu kienu akkumpanjati mill-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici. Lejliet il-bidu tal-Karnival Dr. Abela ukoll kien fil-Gżira Awċija fejn akkumpanjat mill-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri kellu l-opportunità jsegwi mill-qrib l-aħħar tħejjiet fl-attivitajiet relatati. Il-Prim Ministru żar diversi lokalitajiet f'Għawdex li għandhom rabta mal-Karnival fosthom in-Nadur fejn iltaqa' mal-organizzaturi tal-Karnival Spontanju u ra l-ħidma fuq il-post biex din it-tradizzjoni tibqa' dejja. U żar ukoll imħażen ta' 5 kumpaniji tal-karrijiet u osserva l-aħħar xogħlijiet l-impenn u l-kreattività tal-volontiri. Żar ukoll stabbilimenti u kumpaniji tad-divertiment illi qed jorganizzaw l-attivitajiet ħafna minnhom immexxija miż-żgħażagħ. Iż-żjara tal-Prim Ministru ntemmet fir-Raba' Għawdex fejn segwa il-parata tradizzjonali u ltaqa' ma' parteċipanti u familji filwaqt li tenna li l-Karnival jaqgħat lill-komunità waqt li l-Gvern jibqa' impenjat li jkompli jappoġġja dawn l-inizjattivi tradizzjonali.